Il-kap nazzjonalista Adrian Delija kien jaf bl-inkwiet li hemm fil-Kunsill Lokali ta' San Pawl il-Baħar sa minn qabel sar kap, imma Delija qatt m'għamel xejn anki wara li sar kap. Żvela dan Robert Piscopo li rreżenja minn Kunsillier Nazzjonalista ta' San Pawl il-Baħar wara li xahar ilu rreżenja wkoll mill-Partit Nazzjonalista. Fl-aħħar xhur, meta kien hemm ovvjament l-elezzjoni tal-kap il-ġdid, it-tnejn li huma kienu informati, kemm Chris Said u kemm Adrian Delija, kienu informati bil-problema diġà ma kien hemmx għalfejn informa miena. Biss wara li ovvjament il-kap Adrian Delija tela kap tal-partit, provajt niltaqa' miegħu ovvjament dan ma rnexxiex. Robert Piscopo qal li taħt it-tmexxija ta' Grazzella Gallia il-Kunsill Lokali sejjer il-Baħar għax mhix tara fil-prijoritajiet veri għar-residenti. Qal li Gallia mhix tagħti każ il-problemi li hemm fil-lokalità li qed jiffaċċjaw ta' kuljum ir-residenti, fosthom problema ta' tindif u kriminalità. Prijoritajiet riċentement ħdejn l-iskola kien hemm post fejn kien ta' periklu kbir, bricks f'nofs ta' triq ħadid ippuntat ħdejn l-iskola. L-ilmenti baqgħu diħlin fuq Facebook, ritratti, videos, nibatu l-ilment il-segretarji, nibatu l-sindku u dan ovvjament ma nieħdux risposta. Robert Piscopo żied li fil-leġislatura li għaddiet kien jaħdem sew mal-eks-sindku laburista Raymond Tabone għax minkejja d-differenzi politiċi kienu jaħdmu flimkien fl-interess ta' residenti. Imma l-sitwazzjoni kienet illi jiena għamilt żewġ leġislaturi, għamilt din li għadha għaddejja u ta' qabel li kien hemm maġġoranza laburista u ma' sindku pereżempju ma' Ray Tabone, sindku Ray Tabone kien jinvolvini ħafna u meta kien jinvolvini jiena kont naħdem. Jiġifieri din l-iskuża li jiena ma rridx naħdem mas sindku Grazzella Gallia mill-bidunet mhux minnu għax ma' kulħadd ħdimt, min kien ta' reda tajba ovvjament naħdem miegħu. Madankollu l-avukat Piscopo spjega kif jinsab imweġġa għax wara li b'dispjaċir ħadan il-pass, il-kap nazzjonalista Adrian Delija mhux biss m'għamel xejn quddiem din is-sitwazzjoni, imma lanqas tkellem miegħu maż-żewġ kunsilliera l-oħra nazzjonalisti li rreżenjaw. Żied li żgur l-aġir ta' Delija ma jirriflettix mal-mod ġdid li wieħed qabel mat-tesserati nazzjonalisti tawh il-fiduċja. Jiena kont nemmen illi bħala mod ġdid kieku issir li rreżenja mhux waħda, tnejn, tlieta fl-istess lokalità ma kontx noħroġ u nitfa' it-tort fuq il-persuni li rreżenjaw, ma kont noqgħod kawt, kont ngħid isma' jiena ħananalizza. Għal minn hekk fi kliem Piscopo, Adrian Delija njora l-residenti ta' San Pawl il-Baħar li reġgħu taw il-fiduċja tagħhom lill-Partit Nazzjonalista sabiex imexxi l-Kunsill. Iktar milli injorani, naħseb iktar injora l-għajta tar-residenti ta' San Pawl il-Baħar. Għax l-aħħar mill-aħħar aħna rridu nagħtu rendi kont il-nies li eleġġuna. Ġifieri jekk il-problema li kienet fit-tmexxija inti għandek tittekki li s-sitwazzjoni preżenti.